Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Wara li l-folla kielet, Ġesu minnu fih ġiel id-disċipli tilu fuq id-dajsa u jmorru qablu xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bat lin-nies tela waħdu fuq l-oljiet biex jitlob x'ħin sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabbat mal-mewt għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba' sigħa tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. U marawh miexi fuq il-baħar u twerru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb jingħaqu tibżu xejn. Wieġbu Pietru u qallu: Mulej, jekk huwa int, ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u resaq lejn Ġesu. Iżda meta ra'a li r-riħ kien qawwi, besa, ħabat jereq u beda jgħajjat u jgħid: Salvani Mulej. Malajr Ġesu met idu qabdu u qallu: Bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telu fuq id-dajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa inxteħtu iqimuh u qalulu: Tassew int bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru fl-art ta' Ġenasaret. In-nies ta' hemm marfuh u xerdu l-aħbar ma' dawk li nħawi kollha. Bdew irresqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbuh ħallihom imissulu mqar tar fil-libsa u dawk kollha li messuh fiequ.